Il-kunċett imħabbar fil-liġi l-ġdida dwar il-protezzjoni ta' tfal jiġifieri li foster carers ikunu jistgħu jaddottaw il-tfal li jkunu qegħdin irabbu wara 10 snin mistennija toffri stabilità li tfal li jkunu fil-fostering. Saħqet dan Jana Karwana li għal dawn l-aħħar 12 sena iffosterja b'imħabba tagħhom lil diversi tfal. Hija l-ikbar ferħa li stajt nieħu bħala foster carer għaliex aħna kien ilna nixtiequ lil dat tfal intuhom stabilità. Waħda mill-problemi li t-tfal iħawduhom huwa jiena sejjer, ma jien ħanerġa' niġi lura. Allura din għat-tfal se toffrilhom isserħilhom rashom. Jana qalet li sa issa ra diversi tfal li ddiskrivit bħala mitlufa għax il-ġejjeni tagħhom u wieħed inċert. Rridu nkunu nafu x'se jiġri fil-ħajja tagħna, mhux dejjem hemm dik il-mistoqsija jiena ma naf se jiġri minni sitt xhur oħra jew ma naf se jiġri minni sena oħra. Il-liġi mħabbra l-ġimgħa l-oħra mill-Ministru Michael Falzon wara li ġiet approvata mill-Gabinett ser tinkorpora fija lil dawk kollha li matul l-aħħar snin kienu fil-fostering. Jiġifieri minn bħal Jana ilu 12 sena jiffosterja ser ikun jista' japplika b'mod awtomatiku. Kif tispjega wkoll Josephine Muscat, Service Manager tal-Fostering fih dan l-Aġenzija Appoġġ. Il-liġi qed tgħid ċar li dawk it-tfal li jkunu ilhom fil-fostering 10 snin il-foster carers għandhom dritt li jitfgħu rikors il-qorti biex jgħidu li huma jixtiequ jaddottaw il-dawk it-tfal li qegħdin magħhom. Is-Sinjura Muscat qalet li din l-emenda hija mirata bissa tfal anke jekk se jgawdu minnha l-foster carers. Allura l-istabilità ta' tfal tibqa' fost l-aktar fatturi importanti u meqjusa kolonna ta' din il-liġi li tnediet għal konsultazzjoni pubblika. U din ħarġet għax il-Gvern ra li l-istabilità ta' tfal hija importanti ħafna. Issa f'10 snin naħseb inkunu tajna biżżejjed ċans anke lill ġenituri jirranġaw is-sitwazzjoni tagħhom. Din l-emenda mhux se tnaqqas l-ebda dritt li bħalissa jgawdu tfal jew il-ġenituri bioloġiċi tagħhom. Jiġifieri wara 10 snin jekk hemm il-darba jkun hemm il-kunsens tas-social worker, it-tfal xorta waħda ser ikunu jistgħu jaraw lill-ġenituri tagħhom. Imma li toffri lil dat tfal stabilità, inti tista' tmur tara l-ġenituri tiegħek, imma minn ġod id-dar, minn ġod il-familja, mhumiex se joħorġuk, mhumiex se jċaħduk mill-familja li inti dejjem trabbejt magħha. Din se tagħmel kambjament kbir għat-tfal, psikoloġikament. Iżda li trabbi t-tifel jew tifla li mhux demmek u li tagħtihom l-imħabba daqs li kieku kienu tiegħek xi tfisser għal Jana. Però jiena li l-isbaħ deċiżjoni li qatt f'ħajti. Meta tkun taf li għal ftit żmien jew għal żmien twil, ent dat tfal li mingħajr ma kellhom tort spiċċaw f'dis sitwazzjoni u mhijiex sitwazzjoni sabiħa.